Mindu ħarġet l-aħbar ta' relokazzjoni minn Malta tal-kumpanija Carlo Gavazzi, diversi kumpaniji privati diġà avviċinaw lil General Workers Union bi proposti ta' impjieg għal dawn il-ħaddiema ta' ħila u sena. Dan tħabbar mis-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejja fejn fi stqarrija ntqal li l-Union bdiet bi pjantazzjoni immedjat biex tagħti l-appoġġ kollu l-impjegati mill-quta. Intqal l-interess immedjat minn kumpaniji oħra huwa xhieda ċara li l-ħaddiema ta' Carlo Gavazzi għandhom ħiliet apprezzati u mfittxija ħafna fis-suq tax-xogħol Malti. Intqal li l-Union diġà bdiet diskussjonijiet ma' diversi entitajiet tal-Gvern, inkluż il-Ministeru għall-Ekonomija u l-Malta Enterprise biex tifformula strateġija b'saħħitha għat-tranzizzjoni u l-integrazzjoni tal-ħaddiema f'impjiegi ġodda. Fi stqarrija il-ġimgħa il-Gvern tenna li se jiġu issalvagwardjati l-interessi ta' madwar 140 ħaddiem bil-Ministeru l-Ekonomija nieda proċess biex jinstabulhom impjiegi alternattivi. Sanittant is-Segretarju Taqsima Teknoloġija Elettronika u Komunikazzjoni tal-General Workers Union David Darmanin sostna l-immedjatament wara il-laqgħa mal-kumpanija il-prijorità tal-Union kienet li tiltaqa' ma' rappreżentanti tal-ħaddiema intqallet jinbena proċess ċar pass pass biex jappoġġjaw lil kull impjegat mill-qut u jkun żgurat li leħinhom jibqa' ċentrali f'din il-konsultazzjoni. Fl-istqarrija l-General Workers Union qalet li tpoġġi l-ħaddiema fil-qalba ta' dan il-proċess filwaqt li taħdem bla qiegħda biex tlaqqhom ma' impjiegi ġodda u fejn ikun meħtieġ ma' programmi ta' taħriġ.